Il-ġenituri bdew jirċievu ittri jinformawhom li jistgħu jixtru l-uniformijiet ta' tfal għas-sena skolastika li jmiss. U l-prezzijiet ta' din is-sena huma 10% orħos minn dawk tas-sena li għaddiet. Aktar kmieni din is-sena l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo kien ħabbar li l-uniformijiet tal-iskejjel tal-Istat se jorħsu b'10%. Wara segwa proċess pubbliku biex jinstab fornitur li lest li joffri l-prezzijiet imraħsa bl-istess kwalità u disinn. Fih ħadu sem numru ta' kumpaniji li jagħmlu jew ibijaw l-uniformijiet. Il-kumpanija li rebħet is-sejħa l-offerti kienet Yorkie Clothing Industry Limited. Għaldaqstant din hija l-kumpanija awtorizzata li tbieħ l-uniformijiet tal-iskejjel tal-Gvern bi prezz li huwa 10% irħas mis-snin ta' qabel. Fl-ittra li qed jirċievu l-ġenituri hemm imniżżel il-prezz ta' kull oġġett. F'każ ta' kjarifika wieħed għandu jikkuntattja lill-amministrazzjoni tal-iskola jew iċemplu lid-Direttorat tas-Servizzi Edukattivi fuq 2598-2410 jew 2598-2763 jew jibgħat email fuq dsrm.des@gov.mt.